Aktar reazzjonijiet fuq Manuel Delija li qal se jitlaq minn pajjiżna għax qed iħossu meddet. B'artiklu fil-Gazzetta Llum u anke fil-Malta Today, Xavier Balzan ikkummenta dwar dan u l-isfond tal-istorja. Fl-Illum, bit-titlu L-istorja ta' Fantozzi, il-ġurnalista esperjenza Xavier Balzan u li waqatlu żukortu jsegwi x-xena politika lokali irrimarka l-passat ta' Manuel Delija bħala ex-Chief of Staff ta' Ostingat u l-moħħ wara l-arriva, il-proġett li fih kien hemm involut Missier Jorgen Fenech. Fil-fatt hawn isemmi kemm Manuel Delija kien viċin il-grupp ta' Tomas. Balzan iddeskriva lil Manuel Delija bħala kiesaħ u li għandu attitudni ardita u pastaża. Fil-fatt hawn Balzan kiteb li hawn min nesa kif kien jitratta l-midja meta Delija kien imexxi l-Ministeru ta' Ostingat. Balzan kiteb ukoll li Manuel Delija għamilha ta' scriptwriter għal Adrian Delija u meta dan tal-aħħar ma setax iħallsu għal dak li talbu Manuel Delija, dan tal-aħħar pront abbandunah u beda jikteb kontrih. Xavier Balzan innota wkoll li kienet Caroline Muscat ta' Shift News li kixfet lil Manuel Delija u qalet li dan fil-fatt sejjer fuq programm imħallas fl-Ewropa. L-ex ġurnalista ta' Times u li ħadmet il-kampanja elettorali ta' Simon Busuttil fl-2017 kitbet li Manuel Delija sejjer break. Hawnhekk Xavier Balzan fakkar lil Delija li dan qed jgħiduh dawk li suppost qegħdin fis-sodda miegħu. Balzan saħaq li ma kienx sorpriż b'dan billi juża l-kliem more of the same. Balzan qal li tassewija xena minn ta' Fantozzi b'differenza kbira għaliex fil-waqt li Fantozzi daħkek Manuel Delija ibikkik bl-ipokrisija u l-falsità. Intant Balzan semma wkoll il-Georg Sapiano li qabeż għal Manuel Delija. Sapiano kien ħajluf ta' euro f'direct orders fi żmien gvern nazzjonalista u Balzan iddiskrivih bħala avukat bħal dawk li tara fil-films Taljani, iħobb the good life, imbit tajjeb, dajes, karozzi, uffiċini kollha kewba, vilel kbar u ġlekkijiet fini. Sapiano wkoll kien kandidat nazzjonalista u Balzan kiteb li għal grazzja talla ma qabad ċart. Intant fuq Malta Today kiteb ukoll Ray Vassallo, ġurnalist li analizza x-xena politika lokali wkoll. Vassallo magħruf li jikteb kif iħossa innota li Manuel Delija ma jistax jgħid li ma jiflaħx għall attakki wara li kienu li saħħan il-qija. Bi kliem ta' min jifhem sewwa, Vassallo kiteb li Manuel Delija għandu bżonn jieħu break biex forsi dan jgħinu u jsir ġurnalist aħjar.